dejjem kienet ix-xewqa tiegħi li ninvolvi ruħi f'dal-qasam tal-wirt kulturali. Ġiet iċ-ċans ħadtu u llum hawn. Il-minuta tibda issa, Kenneth Gambin, COO ta' Heritage Malta. Kif u meta ddeċidejt li inti rid tibni l-karriera tiegħek b'xi mod fejn tidħol l-arti, l-kultura u anke l-istorja? It-teżi tiegħi tal-istorja kont għamilta fuq l-Inkwiżizzjoni. Bħala student ġejt mbagħad naħdem il-Palazz tal-Inkwiżitur. Minn hemmhekk indunajt li b'xi mod trid naħdem hemm. Inħares lejn dik il-fażi tal-bidu tiegħi bħala waħda mill-iktar sodisfaċenti għax il-Palazz tal-Inkwiżitur ma kien jaf bih ħadd pratikament u mbagħad naqra beda jistabbilixxi ruħu fuq il-mappa. Kenneth, xi proġett qed taħdem fuqu bħalissa biex aħna ovvjament ukoll ingawdu mit-talent tiegħek? Proġett ta' Heritage Malta li qed taħdem fuq bħalissa u l-exhibition fuq Francisco Goya li jisimha Diżastri tal-Gwerra. Sfortunatament qed niġu ħafna gwerer u għalhekk iktar u iktar din is-serje hija ħafna iktar rilevanti mis-soltu. Din qed issir b'kollaborazzjoni mal-Fundazzjon Mapfre li hija s-sit ta' din is-serje kif ukoll bl-għajnuna ta' Mapfre Malta u l-Fondazzjoni tal-BOV li qed jgħinuna f'din l-inizjattiva.